Kienu rreġistrati 27 mediċina ġenerika oħra fis-suq. Dan bħala parti minn proċess l-Awtorità tal-Mediċini qiegħda tagħmel biex il-pazjenti ikollhom aktar għażla meta jmorru biex jixtru il-mediċini. Ħabbret dan il-Ministru għad-Drittijiet tal-Konsumaturi Helena Dalli fi spiżerija f'Ħażabbar. Fil-fatt mill-2013 sa issa kienu rreġistrati kważi 1390 mediċina ġenerika ġdida fis-suq. Mediċina ġenerika hija alternattiva tajba għal mediċini tad-ditta li jiswew ħafna aktar iżda li jkollhom l-istess effett fuq il-pazjent. Uħud minn dawn is-27 mediċina ġdida diġà qegħdin fis-suq fil-waqt li oħrajn se jkunu introdotti mill-ewwel ta' Ottubru. Id-differenza fil-prezzijiet f'dawn il-mediċinali meta mqabbla ma' mediċini alternattivi hija sostanzjali, differenza li tibda minn 3% sa 77%. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Enni Seracino Inglot, spjega kif it-tobba huma obbligati b'regoli Ewropej li fir-riċetta jiktbu l-mediċina oriġinali kif ukoll dik ġenerika. Biex bekk ikun assigurat li l-pazjent ikollu hu l-għażla ta' xixtri mat l-ispiżjar. Għaldaqstant saħaq fuq komunikazzjoni ċara bejn it-tabib, il-pazjent kif ukoll l-ispiżjar. Qed nagħmlu din il-kampanja bil-qalbu, bil-għaqal, billi ma noqogħdu attenti illi ma jsirx xi ħsara, illi kulħadd ikun edukat fl-istadju tiegħu, illi ġibna s-sapport ta' l-ispiżjara kollha li huma professjonisti altruisti ħafna u li jispjegaw lill-pazjent l-għażla wkoll jispjegaw ukoll lit-tobba. Il-Ministru Helena Dalli spjegat kif issa l-Awtorità tal-Mediċini qed tiffinanzja lilha nfisha u mhux qed tkun ta' pis finanzjarju fuq il-Gvern. Hija ħeġġet biex aktar pazjenti jisimgħu mill-parir tal-ispiżjara u ma jiddejqux jixtru mediċina ġenerika.